Inkontru, l-almanak kulturali introduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. L-ikona leġendarja tal-pop Italjana Pupo jingħaqad mal-Malta Concert Orchestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joe Brown ġewwa Pjazza Teatru Real nhar il-21, 22 u 23 ta' Awwissu. Ġewwa l-kamra ta' fuq fl-imqabba Antoine Farrugia ser ikun qed juri l-aħħar xogħlijiet astratti tiegħu fil-ġebla tal-Franka. Fwirja bit-titlu Għamja l-Għajn. Mużika, video u sfin jimlew il-kmamar ta' Liquid Club għal Safe Haven nhar it-2 u 3 ta' Awwissu fejn tim ta' artisti ser joħolqu esperjenza immersiva unika. Esperjenza l-interazzjoni evokattiva tal-kitarra ta' Spiteri u s-sassofonu ta' Sultana. Ritmi ħelwin għal-lejla sajfija perfetta ġewwa Teatru Salesjan nhar is-7 ta' Awwissu.